Kien hemm min ma wassalx id-dokumenti mitluba kif kien ordinat mill-qorti. Dan huwa dak li qal il-President tal-Għaqda Repubblika Roberta Aquilina waqt il-programm Magħkom fejn kien intervistat mill-preżentatriċi Lea Hogg. B'Aquilina jgħid li l-MFSA ħbit f'sejf dokumenti essenzjali u ma dithomx l-maġistrat inkwerenti kif ordinat lilha minnu. Dawn id-dokumenti kienu rigwardjaw il-kapitalizzazzjoni u likwidità tal-Bank Pilatus. Jina nista' ngħid pereżempju ħani xi ħaġa li qatt fl-inkjesta pubblika, fl-inkjesta maġisterjali dwar il-Bank Pilatus, hemm provi li juru li kien hemm żewġ persuni minn tal-inqas fl-MFSA illi ħbew evidenza mill-awtoritajiet, mill-Pulizija u mill-FIU. Jirriżulta li daw żammew evidenza moħbija ġo sejf, u dik l-evidenza ħarġet biss meta daw żewġ persuni spiċċaw irtiraw mill-MFSA. U mbagħad kien hemm persuna mill-MFSA li marret tixed quddiem il-maġistrati inkwerenti u ġabet din l-evidenza l-ewwel darba u spjegat għalfejn kienet titressaq għall-ewwel darba. Fix-xhieda mogħtija fil-magħluq nhar id-29 ta' Lulju 2020 mill-uffiċjali tal-MFSA Anthony Sacco irriżulta li l-MFSA kienet naqset milli tagħti kopja ta' ċerti dokumenti lill-Maġistrat Ian Farrugia minkejja l-ordni preċedenti tiegħu. Wara li l-Maġistrat Farrugia wara tħassib tiegħu għalfejn l-MFSA kienet naqset milli tesebixxi dawn id-dokumenti kif huwa kien ordna, irriżulta li d-dokumenti kienu nżammew moħbija f'sejf fl-uffiċċju tal-Head tal-Banking Unit tal-MFSA. Kienu biss żewġ uffiċjali tal-MFSA li kellhom aċċess għal dan is-sejf, Kevin Gabaretta u Ray Vella. Id-dokumenti nataw il-maġistrat inkwerenti wara il-Gabaretta u Vella rriżenjaw mill-MFSA. L-inkjesta mexxija mill-maġistrat Ian Farrugia dwar l-operat tal-Bank Pilatus kienet ilha li bdiet minn Novembru tas-sena 2018, jiġifieri il-fuq minn 20 xahar. Tul il-programm, Roberta Aquilina qal li bħala ċittadini Maltin għandna dritt li nħarsu lejn l-istituzzjonijiet u nemmnu li jkun hemm garanzija tas-sew fix-xogħol li huma iwettqu.